L-aħwa fl-Awstralja, kull nhar ta' erba' fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropew il-Kummerċ Ian Borg ħabbar il-pubblikazzjoni ta' dokument li identifika triq il-qudiem għad-diplomazija diġitali fil-politika barranija ta' Malta. Waqt il-preżentazzjoni tad-dokument fil-bini tal-Parlament il-ġimgħa wara nofsinhar, il-Ministru spjega li b'mod strateġiku dan id-dokument qed jilqa' għall-sfidi li jġibu magħhom it-teknoloġiji diġitali u jsarrafhom f'opportunitajiet ta' paċi, governanza, tolleranza u prosperità f'Malta u fil-ħidma tal-Korp Diplomatiku Malti mal-komunità globali. Id-dokument Digital Diplomacy Profile for Malta jispjega kif pajjiżna qed jikkonferma l-impenn tiegħu li jkun proattiv fil-qasam diġitali f'setturi li jvarjaw mir-regolamentazzjoni ta' kumpaniji teknoloġiċi u l-użu etiku tal-intelligenza artifiċjali sal-governanza tal-internet u s-sigurtà ċibernetika. Il-Professur Andrej Xwiereb, l-Ambaxxatur tematiku ta' Malta għall-affarijiet diġitali li mexxa tfassil tad-dokument, spjega kif l-idea hi li Malta tinteraġixxi ma' kull pajjiż ieħor fid-dinja u ma tinteraġix biss fuq livell fiżiku imma fuq livell diġitali. Għaldaqstant f'dan id-dokument insibu qafas li se jwassal għal kif dan għandu jsir bl-aktar mod effettiv. L-idea li Malta tinteraġixxi ma' kull pajjiż ieħor fid-dinja u ma ninteraġixxux biss fuq livell fiżiku imma fuq livell diġitali. Allura f'dan dokument hawnhekk għandna qisu qafas li fuq qegħdin ngħidu għalfejn għandna bżonn ninteraġixxu b'mod diplomatiku fid-dinja diġitali, kif ħanamlu hekk u anke l-azzjonijiet li Malta għandha tieħu biex jibbenefika iċ-ċittadin kif ukoll il-pajjiż u anke kif Malta tinteraġixxi mal-bqija tad-dinja. Il-Ministru Ian Borg semma kif dawn l-aħħar snin pajjiżna wera determinazzjoni li juża relazzjonijiet internazzjonali tiegħu biex ikompli jolli l fuq isem Malta u l-aġenda ewlenija tal-politika barranija tal-Gvern, il-paċi u l-prosperità. Jiena konvint li kif ilqajna l-isfidi biex inservu fil-Kunsill tas-Sigurtà biex inmexxu l-OSCE li hija l-ikbar organizzazzjoni ta' sigurtà fl-Ewropa u r-reġjun. Anke din il-bidla fil-kultura bil-mod ta' kif naħdmu, bil-mod ta' kif nikkomunikaw ser tkun qiegħda tiġi abbraċċata sew mill-kumplament tal-Ministeru. Intant il-Ministru Borg rimarka kif id-diplomazija diġitali b'saħħitha tista' twassal ukoll għal opportunitajiet ekonomiċi ġodda l Malta u għawdex hekk kif tgħin biex twassal il-messaġġ dwar il-potenzjal kummerċjali tal-pajjiż b'mod virtwali f'pajjiżi fejn bħalissa m'hemm l-ebda forma ta' rappreżentanza fiżika.